Merħba lil kulħadd. Jiena Marlin. Kif intom? Nispera li tinsabu tajbin? Jiena ninsab tajba, grazzi. Illum se naqralkom dan il-ktieb bit-titlu Fil-ġnien ta' Pablo Picasso. Tafu minhu Pablo Picasso? Issa naraw flimkien. Kitba hija ta' Doris Schembri, illustrat minn Ryan Gallia. U pubblikat minn Horizons. Fuq wara tal-ktieb insibu il-ħarsetta titwila qasira fuq l-istorja tal-ktieb u se naqrajilkom. Kemm qed nara kwadri sbieħ? Tgħid min pittirhom? U ta' minhu dan il-kelb b'widnejn twal jiġri ħdejja? Aqraw din il-poeżija u malajr issiru tafu minhu dan il-pittur famuż. U x'qed naraw fuq il-faċċata tal-ktieb? Qed naraw wiċċ ta' xi persuna, ta' xi raġel anzjan u hawn kelb. Fil-ġnien ta' Pablo Picasso. Min kien Pablo Picasso? Min huma dawn in-nies kollha fil-ġnien tiegħu? Skopri l-kreattività ta' Pablo Picasso f'din il-poeżija. Tlajt fuq għolja kollha djar, bħitan dritti, lewn musfar, twieqi xejn, bibien miftuħin, rajt lil Pablo fil-ġardin. Kien hemm mara bla widnejn, imnieħer twil u para għajnejn. Ħadet li bidejja, tbismet li ferħana u tatni tazza ilma għax kienet isħana. U għaw dil-mara, para għajnejn, żewġ għajnejn imnieħer twil, widnejn. Mhux qed narala, forsi qegħdin taħt xara u tazza ilma. Pablo medi, bitter bla waqfin, fuq tila li kellu fil-ġnien. Mara b'xara kaħlani, b'kappell roża, safrani. U qed naraw wiċċ ta' mara b'xara ikħal, sublu fil-vjola u l-kappell isfar bir-roża u naħseb dan Pablo Picasso il-pittur. Ħdejna kien hemm ħafna nies ta' kull għamla, ta' kull qis. Mara tibki b'ħafna dmuħ, tgħid xiġrala għandha l-ġuħ. U hawn qed naraw il-mara u bid-dmuħ nieżel. Ma ħaddejja. U issa x'hemm fl-istampa? Ta' allegru għarhom ġejjin, bit-trumbetta għaddejjin. Kemm jafu jdoqqu dak tlet irġiel, iswed abjad u lewn il-brunġiel. U qed naraw tlet irġiel, wieħed, tnejn, tlieta. Il-pittura hija astratta. Hawn tiġiġa kollha lwien tiġri magħna ġoda l-ġnien. Lumpito, ejja, Picasso qal, ġi jiġri kelb widnejn twal twal. Hawnhekk qed naraw it-tiġiġa u kelb widnejn twal twal kif rajna fuq il-faċċata tal-ktieb.
fajt naraħi Pitter bla waqfien, pittura mlewna ġbili l-ħolqien. Inpitter kull forma b'kull kulur, għax jien Picasso, Pablo l-pittur. U hawnhekk Pitter xi ritratt tiegħu ta' meta kien għadu ġuvni żgħir fl-età. U hawnhekk qed naraw lil Pablo Picasso meta kiber mal-kelb tiegħu. U hawnhekk hawn xi tarif dwar Pablo Picasso. Pablo Picasso twieled fil-25 ta' Ottubru tal-1881 ġo Malagda fi Spanja. Min ċkunitu wera interess kbir fit-tpinġija u l-ewwel kliem li lissen kien Pitz Pitz. Min jaf x'inhija Pitz Pitz? Lapez? Lapez li bl-Ispanjol tfisser lapes. Missieru kien għallim tal-arti u ħajjar lil Pablo jattendi fl-aqwa skejjel tal-arti ġo Barcellona u Madrid fi Spanja. Iżda l-kemm werra talent impeccabbli, Picasso kellu intenzjonijiet oħra. Siefer Pariġi fejn iltaqa' ma' pittur famuż ieħor, Henri Matisse, u huma saru ħbieb tal-qalb. Picasso miet fl-età ta' 91 sena fl-1973. L-istil ta' Picasso huwa uniku, innovattiv u influenza lil bosta artisti li ġew warajh. U dik kienet ftit informazzjoni fuq Pablo Picasso. Hawnhekk hawn xi stampi li tistgħu tpenġu. Għamlu fotokopja tal-paġini ġejjin u għatihom il-kulur. Hawnhekk qed naraw il-kelb tiegħu, tiftakru x'ismu? Bravi! Lumpito! Hawnhekk Pablo Picasso meta kien għadu ġuvni żgħir. U hawnhekk xi pittura oħra minn tiegħu. Nixtieqkom tfittxu ftit informazzjoni fuq Pablo Picasso u l-pitturi tiegħu. Għandu ħafna pitturi famużi. Nispera li għoġbitkom is-sessjoni tal-lum. Grazzi tal-laqattu segwuni. Komplu aqraw u komplu segwuna. Saħħa u ċaw. Niltaqgħu darb'oħra.